nilqaw magħna wkoll il-kargu der minnaħa tal-Partit Nazzjonalista u l-Dr. Arnold Cassola minnaħa tal-Alternattiva Demokratika. Ir-reazzjonijiet tiegħek issa, Dr. Cassola? Iva, naħseb il-problema ta' Dr. Muscat se tkun il-fatt li tipprova tinogħġu ma' kulħadd fuq kollox. Naħseb il-kwissjoni tad-divorzju kienet proprju eżempju klassiku. Għaliex ma kien hemm l-ebda dubju li Dr. Muscat kien favur l-iva u f'da konna flimkien qed naqblu fuq da. Però ma tl-istess ħin, waqt li inti qed tikkampanja favur l-iva, qed tajt lill-laburisti kollha, isma' intom tivvutawx iva imma vvutaw skont il-kuxjenza. Fuq naħa inti tajt jien irid nivvota iva, imma fuq naħa oħra tajt il-ħadd ieħor isma' il-partit mhux seħu pożizzjoni u din hija komda. Għax dinha b'dan il-mod inti issa wara referendum la intrebaħ l-iva inti tista' tajtu żgur jiena rbaħtu l-iva, mela rbaħt. Kieku ma ntrebaħx, kont tajt aħna ma ħadniex pożizzjoni. U dan huwa fatt. Tantom tajt lin-nies qabel il-referendum ivvutaw skont il-kuxjenza, ivvutaw skont il-kuxjenza, ispiċċarna lil-lum saħan sitra fenekadami u gonzi semgħu minnu qed jgħidu lin-nies tagħhom biex ivvutaw skont il-kuxjenza minn flok li mmexxu r-rida tal-poplu. Il-kwistjoni tal-onorarja. Naqbel miegħek perfettament u anki l-alternattiva naqblu miegħek perfettament li l-kwistjoni tal-onorarja kienet xi ħaġa indeċenti fi żmien proprju meta n-nies qegħdin ibatu finanzjarjament li aħna nollu s-salarji b'dan il-mod. U naqbel miegħek ukoll u naqblu li għandu jkun hemm kummissjoni indipendenti issa minn kun iffurmata dak għad-dettall, imma indipendenti li tiddeċidi x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Li hu ħażin però li jkollok l-ewwel net dik imnalla irti rajta li tajt isma' jekk tingħata mela jien noħodhom biex imbagħad inqassamhom lill-karità. Le grazzi, dawk huma flus pubbliċi. Aħna għanna l-Community Chest Fund Malta, għanna il-fond għal-kawzi ġusti, u hemm min iqassamhom lill-karità, ma għandna bżonn l-ebda partit politiku li jieħu l-flus mingħand il-pubbliku, mingħand min iħallas it-taxxi, min għandna l-kol, biex joqgħod iqassamhom hu. Hemm l-Istat, għandna l-istituzzjonijiet tagħna. U lanqas tajjeb ukoll il-problema kbira li hemm hija tal-Parlament li huwa part-time. Dan ma jistax ikun inkomplu f'dan il-pajjiż li kulħadd irida ħobla u tredda fl-istess ħin. Għandna l-parlamentari ħafna minnhom nazzjonalisti u laburisti iridu jibqgħu ikun jistgħu jmorru l-qorti filgħodu, u mbagħad imorru għall-offsinari jirċevu l-klijenti, u mbagħad imorru fil-għaxija meta jispiċċa kollox imorru tliet darbiet fil-ġimgħa il-xismu il-Parlament. U jieħdu, allora ġusta jieħdu hekk, jieħdu stipendju ta' part-time. Ma jistax ikollok xi Dr. Stephen Spiteri jagħmel dik id-dikjarazzjoni il-kollega tiegħek li hu miskin. Tant il-paga hija baxxa li jrid joqgħod idewwi il-pazjenti xogħlu, naturalment. Imma waqt il-ħin tal-Parlament. Jew kellha xi ġew mizzi joqgħod jiġi jnoqwa fuq it-television għaliex m'għandux flus, il-paga tanti baxxa li m'għandux il-flus biex iħallas ir-rigali tat-tiġijiet. Mela jiena. Vera tadi. Vera di Arnold. Ma jħroġ għall-politika. Kemm tajba di ma jħroġ għall-politika. Inħallsu t-taxxi. Irranġaħilu. Mhux hekk inħallsu t-taxxi tagħna l kemm aħna. Ħalli ġew Mizzi u l-membri parlamentari ħallsu rigali ta' tiġijiet. Mela intom ma tmorrux tiġijiet, aħna ma mmorrux tiġijiet se tħallasomna. Ejja nagħmlu parlament full. Kollhom erba' ħames tiġijiet fil-ġimgħa. Ma jkollokx ħames tiġijiet. Ejja nagħmlu parlament full time. U jitħalsu ta' xogħol full time li ma jfissirx li tittoqgħod il-ħin kollu bil-qiegħda fil-Parlament, għax dak ma jfissirx hekk, naħseb Dr. Muscat jaf dan ukoll. Ifisser li inti tagħmel ta' xogħol parlamentari matul il-ġurnata kollha u mhux tmur tagħmilha ta' tabib tbiħħ ħant il-grocer jew tkun avukat. Okej, ringrazzja. Mela, ħanibda ma' Arnold. Jien naqbel ma' Arnold li wasal iż-żmien id-diskussjoni l-kbira għandha tkun tar-riforma tas-sistema parlamentari tagħna. U rridu nħarsu lejn diversi modelli, mhux neċessarjament tal-full-timers għax innaħseb l-idea tal-part-time ukoll għandha benefiċċju kbir fost oħrajn illi tagħti kuntatt enormi man-nies u li ma tħallix il-politiċi jissakru fl-ebda torri tal-lavorju. Naħseb rridu nħarsu lejn sistemi oħra meta kont fil-Parlament Ewropew jien parti
remunerazzjoni ta' membru parlamentari Ewropew kienet tiddependi kemm jattendi seduti. Meta ma tattendi seduta parti mill-remunerazzjoni m'aħux il-prinċipju Arnold huwa li jekk tattendi jieħu parti minn dan il-ħlas. Jekk ma tattendix ma titħallas. Dik l-ewwel waħda. Issa fejn mhux ħanidħol diskussjoni ma' Arnold jekk dwar il-pożizzjoni tal-Partit Laburista u TA dwar id-divorzju mhux divorzju. Jittilet punt dwar illi dwar tal-fond tal-karità u semma l-Good Causes Fund. Arnold, amministrat mill-Ministru tal-Finanzi. Onestament, Arnold, jien għandi iktar fiduċja fil-mħallef Filippi Berras milli għandi f'Tonio Fenek. Ġifieri nafdal tuftijek u żgur fidejn Filippi Berras u mhux fidejn Tonio Fenek. Jien għandi iktar fiduċja f'Dr. Giorgia Bera, l-President, milli Dr. Filippi Berras. U l-Komiti ċesfand titkun parti mill-beneficjarji. Huwa ġust li inti tieħu flus tal-pubbliku biex imbagħad inti bħala Partit Laburista tqassamhom. Arnold, il-punt kollu taf x'inhu li meta niġu għall-attivitajiet nazzjonali tal-Community Chest Fund, aħna mmorru bħala Partit Laburista u nagħtu 1000 euro jew 2000 euro li nistgħu. Jiġi l-Prim-Ministru għildik mi fisem il-poplu Malti 10,000 euro mit-taxxni tagħna jisu qed jagħtihom hu minn tiegħu. Dik qed jiġri. Aħna qal il-Prim-Ministru ma jagħtihom. Hemm ħaġa ħe fuq is-saħħa li il-kwistjoni għandha tinsemmu affarijiet gravi u gravissimi li importanza enormi. Ma per esempio l-outpatients għadu sal-lum ma statej jispiċċaw jala. Niftakar John Dalli kien jgħid meta kien St. Luke's li kien sptar part-time għal dak li għandu x'jaqsam mal-outpatients u da ma jistax ikun lin-nies kif qal is-sinjur hemm hekk li jsib il-kliniċi magħluqin li matul il-ġurnata wallossinhar ma sib il-ħadd. Inti, Dr. Muscat, x'bes sibek tagħmel biex inti l-ewwel nett jien għandi kkuraġġ kbir li nistgħu kif Gvern Laburista bena sistema ta' s-saxħa b'xejn, mbagħad kompla jibni fuqha gvern nazzjonalista, għan nistgħu nerġgħu nagħtu nifs ġid li dan il-qasam u tista' tagħmilha billi l-ewwel nett tissieħeb mal-privat. Taf inti Arnold għandna dalwaqt ġejja d-direttiva tal-mobilità tal-pazjenti. Ma il-privatijiet jgħad u sejn fil-mala, per eżempju. Pajjiżna ma jaffordjax illi imur li lil mill-politika ta' detenzjoni tiegħu anke llum il-gvern Taljan għadu kif tawwa l-iżmien ta' detenzjoni. Il-gvern Lenini, dak huwa dan huwa ġej klim minn jiddikjar li huwa progressiv. Il-gvern ċentru Lenini Taljan jaqbel perfettament ma dak li qed jgħid Dr. Joe Muscat. U inti semmejt ukoll l-iskiżofrenija tal-Ewropa. L-iskiżofrenija sfortunatament qiegħda fil-politiċi li jmexxu f'Malta, inkluż anke il-Partit Nazzjonalista sfortunatament. Intom rajtu s-sitwazzjoni tal-Libja, għal daw ġejjin ukoll mill-problemi tal-Libja. U x'ġara meta beda Gheddafi u Sejf Gheddafi jgħeddu nhar il-ġimgħa jgħidu sa nhar il-Ħadd se niġu noqtlukom il-kol f'Bengazi. Kieku smajna kelma għal-ġimgħat sħaħ kemm il-Partit Nazzjonalista li tajtu intom liberali, eċetera, u kemm il-Partit Suppost Progressista Laburista, kieku smajna kelma jikkundanna l-Gheddafi. Wara xi tleġġimgħat erba' in-nazzjonisti fl-aħħar ħarġu jikkundannaw. Il-Partit Laburista għadu sal-lum il-kelma Gheddafi ma jsemmijiex bil-kelmi kemmija jgħid biss. Aħna kontra l-violenza tiġi minn fejn. U kif jista' jkollok qal, Dr. Muscat, met inti qed tara lil Gheddafi u lill-Libnu qed jgħidu ġejjin għalikom ġo Bengazi miljun ruħ biex inkissrukom u toħorġu dikinhar u l-ġimatta wara u nixtieq li għandek l-affarijiet hawnhekk Peppi u tgħidu aħna kontra l-violenza tiġi minn fejn tiġi. Għax mem lebda paragun bej Gheddafi u dak li rikjom. Ok, nil-ingrazzja. U leħ, laħal punt li rritnajlek. Sandahlek. Ekk inti dejjem qed titkellem fuq l-interess nazzjonali. Naqblu ma naqblu. Mela, l-interess nazzjonali, inti set li ma liġijiet, għajdilna issa, li ma liġijiet se tibdel li għandna f'Malta biex nagħmlu dak li inti qed tgħid biex inkunu nistgħu nħarsu l-interess nazzjonali. Forsi. Biex liġi kien biddel biex ħares l-interess nazzjonali li palissa mhux ħares kont skont. L-attitudni tibdel Arnold, l-attitudni dan il-gvern huwa ngħidlek x'inhu il-problema tagħha. Hemm ir-rule of law internazzjonali u jien nemmen li d-Dublin tu tikser. U mhux nobja dik il-Greens jien nemmen il-Parlament il-Parlament Ewropew għażid li d-Dublin tu jitneħħa. Dak biex jini aħna l-Greens u intom qed tagħmlu mill-qala qed ngħidlu flimkien. Internazzjonali li Dublin 2 id-direttiva qed tikser u naħsbu li trid titneħħa.
għaziltu, għet jaj doktor Muscat liktar zejt li ħammeċ. Naqbel ma doktor Muscat, perfettament, naqbel ma doktor Muscat, għawnek għandu raġuni. Saret porkerija manja, mil-gvern nazjonalista, li għalli ma raġuni ma nafux għadna, għalix kellu jgħadel il-fuel maħmux, meta kellna l-gas li jista se jaqle palieħ l-aħħar, imma se tiġina ċi 40 miljon iktar, eċċeta. Però dottor Muscat, għaj rispondini, mhux vilu qed ngħid dottor Muscat, naħseb ħaġa li qed baqbaq in-nies hija l-impressjoni li inti tagħti u qed kontettati dan l-aħħar meta titkellem dwar il-prezzijiet tad-dawn u l-ilma. Li qishek qed tagħti l-impressjoni li b'xi mod il-Labour Party meta jitla' se jraħħas il-kontijiet tad-dawn u l-ilma. Issa jiena aħna naqblu li sa 208 kien hemm ħela f'Enem Malta u mhijafx kien hemm. Però llum bil-prezzijiet tal-lum taż-żejt, kif bliema mod tista' tilludi n-nies li se nraħsu ż-żejt u l-ilma meta tant huwa għali llum iż-żejt minn barra minn Malta? U allura jekk inti se tagħmel dan, għajdilna issa però mhux tagħmilniex bħal-gonzili għajdilna se jraħħas minn kantex minn 35% ta' 25 mbagħad ma jagħmilniex għax il-paroli kulħadd qed għalihom, għajdilna issa se tagħmel biex iġib dawk il-flus li mhux se jidħlu mill-kontijiet ta' dawn l-ilma. Għax biex ipalla anki jina f'dan wetkom kollox, xiex u dak tagħti tinitilha sparati l-alternativa, design fil-mija nġibkom dak li. Biex iwetkom kollox. Peppi, matax kas lil-ġondal lil-Prim Ministru ħajati kas li l-lum, għallu jirnejd li Arnold, niġi għawek f'Xarabank qabel l-elezzjoni. U nejdilkom eżatt kemm ħannaqsu il-konti. Ma nagħmlux iktar programmi għal sentejrin u ma tiġu għedejn igawdu n-nies li hemm differenza bażika. Hemm differenza bażika. Qed ngħidlek, ma nagħmlux iktar programmi għal dak sentej. U niġu x-xar qabel l-elezzjoni nitkellmu. L-opposta kif timxi l-loġika. Ħareġu kemm ħareġ skema issa. Li min jaqla miljon lira chief executives li għajxu barra, qed jgħidilhom ejjew Malta, għamlu residenza Malta u tħallsu biss 5% fuq il-miljun, fuq il-ġiex miljun li taqilgħu. U mbagħad kull ċittadin Malti kif jaqbeż li 8,500 euro fis-sena jibda jwaħħlu bil-15%. Dina mhijiex loġika soċjali. Imma allura li bezzana ħafna wkoll hija l-proposta tiegħek dottor Muscat tal-living wage. Il-living wage hija Russian roulette, roulette russa li qed jilab il-gvern man-nies. Min flok ma jgħidu kif ngħidu aħna tal-alternattiva, n-nies għandhom bżonn jgħixu għajxin deċenti. Il-minimum wage ta' Malta hija xokkanti, hija xi ħaġa miżera. Hemm bżonn nollu il-minimum wage għal-livell deċenti biex kulħadd ikollu il-minimu biex jgħix kif jista' u kif suppost. Imma x'qed jipproponi dottor Muscat minn flok? Living wage, tafu xi tfisser living wage? Living wage tfisser li inti qiegħed għal ħnina ta' min iħadmek. Min iħadmek jekk irid itik il-minimum wage deċenti. Imma jekk ma jridx ma jtix. U inti bħala progressiv u bħala persuna li suppost qed tmexxi l-interessi ta' minu l-aktar dajr fis-soċjetà. Trid li minu l-aktar dajr fis-soċjetà joqta' ħnina ta' min qed iħaddem jekk irid itih u jekk ma jtix hekk ma jridx ma jtix, aħna ngħidu tkun obbligatorja minimum wage deċenti lora minn.